Il-Community Work Scheme li tħaddem il-General Workers Union wara li rebħet proċess kompetittiv mhix l-uniku skema maħsuba biex iddaħħal iktar nies fil-post tax-xogħol li titmexxa minn trade union. Il-union ħaddiema maqudin ukoll tmexxi skemi simili. Ir-rapportat dwar dan il-Malta Today li stħarġet kif tul l-aħħar snin Jobs Plus nedid diversi skemi maħsuba t-taħriġ u l-għajnuna lil nies li ilhom jirreġistraw biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Skema oħra li nedid Jobs Plus is-sena li għaddiet hija il-Work Program Initiative. Din hija maħsuba biex tgħin individwi ta' iktar minn 25 sena jintegraw fid-dinja tax-xogħol. Imexxu din l-iskema hemm il-Union ħaddiema maqudin, il-General Workers Union u l-kumpanija privata P5 Plus. Dawn jagħmlu profil tal-individwu, iħarġuh u jgħinuh isib impjieg. Hawn ukoll it-tliet entitajiet intażlu wara sejħa l-offerti. Minn barra l-Work Program il-UHM rebħet ukoll il-programm tal-Garanzija żgħażagħ li ilu għaddej mill-2014. F'dan il-każ il-General Workers Union kienet tifforma parti mill-konsorzju li tilef is-sejħa l-offerti. Dawn l-inizjattivi huma l-koll inizjattivi maħsuba biex jinċentivaw il-bżulija u l-persuni jaħdmu minflok jibqgħu dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Dan anke billi l-ħaddiema jingħataw id-dinjità. L-iskema tal-Community Work Scheme li fl-aħħar jiem sfat fil-mira tal-Partit Nazzjonalista għax titmexxa mill-General Workers Union hija mnebħa minn skema li kienet diġà bdiet fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Bl-uniku differenza tkun li din id-darba il-ħaddiema qed jieħdu iktar drittijiet. Dawn il-ħaddiema li jammontaw għal ftit inqas minn 600 minn għalli, u xejn. 581 581. Issa qed idaħlu flus 25% aktar milli kienu jdaħlu qabel. Għaliex issa qed jingħataw il-paga minima. Jiġifieri, ħdejn fejn kienu qabel, il-kundizzjonijiet tagħhom tiebu u tiebu sostanzjalment. Għandhom ukoll id-dritt tal-leave, għandhom id-dritt tal-sick leave, għandhom id-dritt tal dak kollu li għandu ħaddiem li hu tal-post. Daw qabel ma kienu hekk. Qabel kienu jaqilgħu inqas u ma kellhom ebda drittijiet assoċjati ma' min mhux tal-post.